Fil-Berġa ta' Kastilja, l-Prim Ministru Roberta Bela laqa lill-membri tal-Korp Diplomatiku akkreditati għal Malta għall-laqa annwali tal-iskambju tal-awguri għas-sena l-ġdida. Fl-isfond tan-noti tal-pjanu b'melodiji ta' kanzunetti tradizzjonali Maltin, il-Prim Ministru ħabidejn l-ambaxxaturi u tkellem ma' kull wieħed waħda minnhom dwar temi diversi. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq li bħala komunità internazzjonali irridu nibqgħu kuraġġużi u nesprimu tħassib tagħna meta l-paċi hija medda. Fil-preżenza anki ta' membri tal-Kabinet, Dr. Bela ċenna l-opportunità li għandha Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti tul is-sentejn li ġejjin biex twassal messaġġ mibni fuq prinċipji u valuri favuri l-paċi. Dan issemma fil-kuntest tal-gwerra fl-Ukrajna u għannota li Malta għandha għan ewlieni li taħdem favuri l-paċi u rimarka dwar il-pożizzjoni kollettiva b'saħħitha li ttieħdet mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea favur solidarjetà mal-poplu Ukren u appoġġ għas-sovranità u l-integrità territorjali tal-Ukrajna. Malta will continue supporting the needs of the people of Ukraine in all the ways that it can. As a neutral country, Malta's main objective is to seek, restore and maintain peace. Dr. Bela semma wkoll il-ħidma ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti biex it-tibdil fil-klima jkun fuq net tal-aġenda u fakkar kif l-inizjattiva tal-Gżejjer għal Gżejjer li ħabbret Malta fi Glasgow waqt il-COP26 tkompli taħdem biex l-ekonomiji ta' gżejjer żgħar madwar id-dinja jaqsmu bejniethom l-aqwa prattiċi favur żvilupp sostenibbli. Qal li Malta se tibqa' tħaddan kundizzjonijiet li jixprunaw żvilupp ekonomiku sostenibbli li minnu jgawdi kulħadd. My government is committed to fostering these conditions towards sustainable economic growth that can benefit each and every single member of our society. It was these favorable conditions that allowed us to take bold and decisive action and to shoulder the burden of increasing energy prices. Il-Prim Ministru refera l-missjoni ta' promozzjoni tal-kummerċ fil-Ghana li se ssir il-ġimgħa d-dieħla u semma negozjati anke fuq livell Ewropew għal ftehim ta' kummerċ ħieles ma' New Zealand u l-Awstralja. Qal ukoll li l-Indja huwa pajjiż li jirrappreżenta potenzjal għal aktar kooperazzjoni kummerċjali mal-kontinent Ewropew. Quddiem l-ambaxxaturi minn kull rokna tad-dinja, Dr. Bela qal li Malta żiedet il-preżenza diplomatika tagħha bil-ftuħ ta' ambaxxata fil-Brażil u l-ftuħ ta' konsulati f'pajjiżi bħal Marokk, il-Ghana u l-Qatar. Fil-waqt li awgura l-aktar kollaborazzjoni, il-Prim Ministru sostna l-impenn li Malta tibqa' sieħeb affidabbli fid-dialogu favur il-paċi, is-sigurtà u l-prosperità. We are stronger together. You have my word that Malta will remain an honest and reliable partner as we continue in our efforts to seek peace, security and prosperity in Europe, North Africa and beyond. F'messaġġ tal-okkażjoni in-Nunzju Apostoliku għal Malta Savio Hontajfaj qal li għalkemm ilu biss Malta ftit aktar minn xahar baqa' impressjonat bl-istorja rikka tal-pajjiż u l-karattru sagru tiegħu. Qasam ukoll mument li esperjenza matul ix-xahar li ilu Malta li juri l-umanità ta' Roberta Bela. Meta mar iżur familja bi-storja ta' vjolenza domestika u l-Prim Ministru sema l-waġġat ta' din il-familja u afferma l-impenn tiegħu li jkun ta' spalla bl-aktar għajnuna possibbli.